Jekk tħossok komdu toqtol tarbija fil-ġuf, trid tħossok moralment tajjeb ukoll li toqtol tarbija ta' sena għaliex it-tnejn għadhom qed jiżviluppaw. Kienet din l-analiżi li saret mill-anestetista Marik Xiberras waqt intervista fil-programm NetLife ippreżentat minn Robert Cremona, fejn fakret li huwa fatt pruvat mix-xjenza li l-ħajja tibda mill-konċepiment. Fil-verità nafu li din hija human life li qed tiżviluppa u li l-iżvilupp tagħha qatt ma jieqaf. Allura bl-istess raġunament tarbija ta' twelid nivvintaw la isem ieħor biex għax diegħda ma żviluppax kompletament, diegħda ma tafx. Taf kif? Ġifieri ma nistgħux li all right, it is a fetus, biologically ngħidu l-fetus bħalma ngħidu embryo. Tifhem? Imma xorta tibqa' tarbija potenzjal u li din qed tiżviluppa bħalma tiżviluppa tifel ta' sena pereżempju. Marik Xiberras irrikonoxxiet il-fatt li t-tarbija fil-ġuf u l-om huma żewġ organiżmi differenti. Bit-tarbija tkun qed tiżviluppa weħida bl-għajnuna tal-om. Il-professjonista kompli tgħid kif numru ta' filosofi ħarġu b'sett ta' kriterji fosthom li wieħed ikun konxu u jkun indipendenti li permezz tagħhom ikun jista' jiġi meqjus bħala persuna. Isaħqet kif dawn il-kriterji jqisu tarbija fil-ġuf bħala nieqsa minnhom, bl-om għandha dan kollu. Madankollu jirrikonoxxiet il-fatt kif wieħed ma jistax jikkunsidra dawn il-kriterji minħabba diversi raġunijiet. Jekk nanalizzaw kif huma l-affarijiet, din it-teorija hija qed tgħidilna wkoll li jisma' xadina, all right, kważi hija persuna iżjed minn tarbija ta' twelid. Għaliex? Għax xadina hija self-aware, jekk titfaħħu quddiem mera ħadd tkun taf li hi mentri baby ta' twelid jew baby anke ta' 4 xhur wara li twielet, m'għandux self-awareness. Kont sejna kif fatt. Ma tiġibek l-eżempju li hawnhekk qed nitkellmu allura fuq tarbija ta' twelid li għandha forsi ftit ġimgħat jew ftit xhur. Dawn il-kriterji m'għandix lanqas. Kittija bot il-tarbija mhux ħataqbad tixrob mentri xadina kittija banana ħadd xara u ħadd ikollha għandha initiation of action. Allura nġu biex ngħidu allura jekk inti fl-argument tiegħek ireġi fuq personhood theory, allura trid tkun ukoll moralment tajjeb għalik tagħmel l-infantiċidju. Toqtol it-tfal meta xebbawk, bażikament. Il-professjonista qalet kif minn studju li kien sar 98% tal-bioloġisti li parteċipaw qisu li l-ħajja tibda mill-konċepiment. Bil-liġi hija wis miftuħa tant li se tagħti lok għall-abuż. 98% ta' 260,000 abortions li jsiru fl-Ingilterra, 98% fil-vast majority huma kollha fuq mental health issues. Bl-ebda mod ma jien qed nimminimizza problemi mentali, pero kienet l-MAP stess laqda tal-psikjatri li qaltilna li jisma' hemm treatment għal problemi mentali li huma safe għat-tarbija. Chris Simmamo għal Net News.